kien qaddis jgħix fostna. Fortunati tassew illi kien jgħix magħna hawnhekk tal-Ibraċ, Monsignor Victor Grech. Dawn kienu kliem ir-residenti li tant kienu jħobbuh għexu miegħu għal snin twal u l-koll jgħozzu l-pariri u l-messaġġi li kien jgħaddilhom Monsignor Victor Grech tul ħajtu. Kull meta kont niġi qudiesa tiegħu kont inħoss sensazzjoni spiritwali li ma nħossix dejjem. Rari li nħossa din is-sensazzjoni speċjali, ma kien biżejjed ħares f'għajnejh u dejjem bissima fom. He was a true gentleman, a fantastic priest. He's a walking saint. U l-affarijiet li kien jgħidlek dal-bniedem jibqa' jidwiġu fik. Huma kliem li kważi kuljum tiftakar fihom. U dawk huma n-nies il-kbar. Ġifieri jgħidulek dik il-ftit ma jolqot. Persuna ċelena, naħseb li konna fortunati immens li għexna l-dabnina. Ġiġa bdejt nitolbu hekk ikolli xi grazzja minn issa għaliex għalija jiena daġa qaddis. Nista' niddiskrivih f'żewġ kelmiet. Raġel qaddis u umli. Dik l-afsa tal-id, dik it-tannieqa tiegħu fil-mument ta' dwejjaq li elevatni ħafna. U għek se nibqa' niftakru lil Monsinjur. Bniedem uniku li Malta tilfet u aħna tlifna u bil-mod biex insibu ieħor bħalu. Ringrazzjawk fisem mod speċjali din il-parroċċja tant Aziza li tajt servizz mill-qalb. Il-komunità kollha tirringrazzjak ta' kemm smajt lub li ġew iferraw lubhom għandek, ta' kemm akkumpanjajthom fil-mumenti sbieħ u diffiċli tal-ħajja.